Rahbib ta'na l-kantanti Zazuh, Zaza hawnek bit-talent tal-kant edin maħna napprezzaw aħna li t-qumu fil-ħodu. Bdew jgħidu li l-bieraħ kienu għaw sattart u koll, kienu tkunkom ix-xogħol għaddej bħalissa. Is-sija tax-xogħol. Tajjeb li nintroduċu il-kantanti li għandna maħna, għandna lil Derek Scembri, Enya Magri u Rejx il-Lowell hawnhekk preżenti fuq il-programm. Mbagħad permezz ta' Zoom ħanamlu kuntatt ma' Richard Mikallef u Franceska Brinkat. Bonġu għalikom. Bonġu kulħadd. Il-biraħ spiċċajtu tard qed tgħidu li kellkom xi ħaġa ovvjament issa intom. Għal-istampenjati. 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 Il-fatt li jistaġi fil-format kif kien qabel ħanejdu l-għek. Zat, naħseb huwa pjattaforma tajba biex. Għalina speċjalment il-kantanti. Ma tanċanna opportunitajiet, Marta, m-verda. Ma din s-sena ħajkun hemm issa l-Eurovision ħajkun hemm mużika ġbiri. Ekku, s-sena. Dejjem sabiħ ikun hemm xi ħaġa l-kantanti. Apparti li n-nies jieħdu gwers bihom ukoll, ġifieri kull ma tinferħu kulħadd. Għalina l-Maltin, speċjalment il-Eurovision. Għax issa eżatt, żdiet issa X Factor u mbagħad hemm il-Eurovision ġifieri l-opportunitajiet kibru ħafna anke għall-awturi u x'hekk li kollhom okkażjoni jiktbu. Għaliex ċertu programm jekk inti qed tagħmel kanzuni ta' xi ħadd ieħor ma jkollokx l-opportunità. X'taħsbu? Kollox għandu sabiħ tiegħu, kull festival naħseb partikolari ma stax qabilhom flimkien u li tkun f'wieħed minnhom I mean it's esperjenza vera sabiħa u żgur mhux ħadd ninsewha. Intom il-Eurovision tobboħ kif intom bħala l-Eurovision qabel ma tħaltu fih. Intu segwuh dejjem. Jina dejjem segwejtu. Dak it-tip li kulħadd id-dar ħana raw minn u nifutaw. Ma tantix familja kollha. Li ma nagħmlux pizza ngħid. Dabgħu nagħmel Eurovision. X'ħaġa speċjali jekk li npoġġu qudiem it-television. Ħalma ta' kulħadd naħseb li jkun wieħed mill-finalist ukoll. Mhux hekk, jiena dejjem l-lumt. Richard u Franceska. Bonġu Franceska. Bonġu. Skużani, ma tkunx mill-ewwel għax ma kellix sound minn hawnhekk minn naħa tiegħi. Mela nistgħu nagħmlu lek hekk. Bonġu nilqgħuk fil-programm. Qed nitkellmu dwar aħna issa l-Eurovision reġa' l-format tiegħu kif kien diversi snin ilu. Inti bħala persuna dilettanta tal-Eurovision bħal kulħadd naqdu l-familji kulħadd jarah u hekk. Ta' Malta dejjem insegwuh, però mbagħad meta naraw isem Malta internazzjonalment fi sens kulħadd jingħaqad u minn dak it-tip ara daw ma tawniex punti daw kif jagħmlu. Tibbaqbaq. Ningħaqdu ma b'ċertu saħħa x'in tara sem pajjiżek naħseb kulħadd. Hija naturali li. Bla ma trid tingħaqad ibda tgħid dejjem tkun tixtieq li tirbaħ, fis-sens dejjem tkun tixtieq li pajjiżek jirbaħ. U mbagħad meta ifhimni being part of it issa llum il-ġurnata. Iktar speċjali, però minn dejjem insegwuh l-Eurovision. Tajjeb, xi ħaġa naħseb li biċċa kbira tal-Maltin hija xi ħaġa tradizzjonali li naraw l-Eurovision. Richard Mikallef bħalissa għadu ma qabadx magħna, bżum aħna jekk jaqbad magħna inkellmuh. Inkellmkom miegħu wkoll. Forsi nitkellmu sa fuq il-pakkett ħanejdu hekk. Kulħadd ikollu l-look tiegħu. F'moħħu naħseb minn qabel. Int tkun taf Derek xi trid, jew tħalli f'idej ħadd ieħor, jew inti issa naraw kif ħanagħmel issa nirranġa. Hemm għandi kollox preparat, hemm lest kollox ġifieri, hemm tim kbir, ġifieri warajja wkoll. U ovvjament nistennew għal dik inarokx. Enja inti. Mela, hemm viżjoni tajba ħafna, l-affarijiet bdew jaqgħu f'posthom issa ovvjament, xar, ħwejjeġ, staging, jiġifieri aħna. Kellek inti stampa xi trid jew. Ekku, jiena ovvjament dejjem naħdem mat-tim tiegħi għax ovvjament huwa tajjeb li jkollok il-mini support jaqgħu warajk. Inti titfa' l-idea tiegħek, kulħadd jitfa' l-idea tiegħu mbagħad ovvjament jinħoloq proġett sabiħ ħafna. Ekku, jiena kelli t-tim tiegħi warajja. Fortunatament għandi familjari fit-tim tiegħi wkoll ġifieri jistgħu jifhmuni iktar, jifhmu l-xulxin, imma hija ta' kollox hemm kollox preparat.
Tajjeb. Rachel, inti. Kompli fuq li qalu huma dejjem kollok l-idea, anke meta tibda song u tidħol darba l-ewwel darba fl-istudio u tismaha, jisek mill-ewwel you picture the vision of the song u kollox. Imma ovvjament imbagħad meta tingħaqad mat-tim u tpoġġu fuq mejda u kulħadd jibda jgħid l-idea tiegħu, imbagħad jisek taqgħod il-puzzle. Importanti jkollok ixrad kif qed ngħidu li qed jara kollox minn żewġ passi bogħod. Taf kif għaliex inti minn għalik hekk il-viżjoni ma xi ħadd li tikbar jisma'. Aw fuq aw isfel hemm mbagħad ovvjament meta tidħol it-teknika tu xi ħadd iktar professjonali li jgħinkom din nota. Dejjem tajjeb ikollok xi ħadd minn ħata barra jara li jgħidlek x'int ma' sax. Eżatt. Franċeska, inti l-viżjoni kienet preparata li għandek li ħadd mur biha biex tikkompeti. Jiena l-ewwel darba li smajt is-song, jiena l-awtur il-kompożitur dejjem għattilhom x'song xtaqt. U minn dejjem kelli viżjoni ta' xi rid on stage. U mbagħad tajni għan naqra ta' Riven fis-song allura ċertu affarijiet qishom ma jibqgħux in place, allura tibdilhom dik il-ftit. Però jiena naqgħod mal-oħrajn għandi tim enormi warajja, kulħadd jaħdem u għandi familjari bħalenja fit-tim, allura iktar qisu dak li jkun għax mhux kulħadd jifhmek, mhux kulħadd ikun jaf. Jien pereżempju nsibha diffiċli kultant biex nesprimi ruħi, allura mbagħad xi niġi. Pereżempju naf qed ngħid xi ħaġa l-oħti pereżempju, tajli naf xi ttajt fejn ħadd joħroq ikunilu biex jifhimni seklu, għax ma jkunx jistgħu nikkomunikaw sew, ma jinexxinniex nifhmu l-viżjoni ta' xulxin. Però eħel viżjoni dejjem hemm kienet, inbidlet ftit dawk innaqra rajt il-marit nadattalek, però minn dejjem u issa kollox qed jingħaqad hekk the puzzle is coming along really nicely issa. U ingħaqad magħna wkoll Richard Mikallef. Bonġu Richard. Hello, bonġu. Bonġu, kif inti? All right, kif inti? Għadna nqum jiena. Għajem li kmini. No, dan ħin is-sort u ħabba tfal, u għek, ġifieri, imma hekk il-mowba beda jdo, għandek il-link ta' Zoom. 5 minutes, għawiet, hello, bonġu. Flus, għet Richard, inti għaddejt mill-esperienza ħanejdu għek sħiħa. Diġa, ġifiri, isek taf bejwet u għek sassib. Għelina esperienzi differenti, għek naħma missiri, naħma l-familja, ma' wahdi. Eżatt, minn tirnexxi l-għol tirbaħ il-Malta Sangutmur, tirrappreżenta l-Malta wkoll. X'inhi d-darba l-esperjenza, x'hemm differenti? Qiegħda fuq it-tfal, is-song tiegħi fuq it-tfal allura differenti ħafna. It's again very personal għalija, speċi l-aħħar darba li ħadd sem fit-2018 kienet ma' missieri kif taf. U dik kienet very personal ukoll għax kienet ma' xieħu hekk u we created a lot of memories from minn dik in-nar. U I'm just hoping illi the sena I can do the same. That's my only aim, to be honest, illi wara kollox il-performance kun tajba biżejjed illi speċi I've got something to a nice momento, you know. Tajjeb, u bħala li xismu Richard, inti tkun preparat il-look li ħajkollok it-tiegħek importanza, il-pakkett ħan seħlu hekk. Li sijiet ħaġa importanti għalija ngħid song. I mean, okay, yes, ikollok kollox, imma il-foundation ta' kollox tkun is-song, illi dik you find the connection between the song u l-udjenza. Jekk m'għandekx dik, you need kif naqbad tgħid. You can have all the fancy stuff in the world. Imma jekk il-song mhix b'saħħitha biżejjed jew you don't make that connection, li ma tkunx taf sal-final night, mhux sal-semifinals ġifieri. Dik l-udjenza ħaturik basically kif ħadd mur. That makes any sense. U fil-fatt huwa song contest ġifieri. Importanti. Is-song hija s-saħħa ta' kollox għax minn hemm tittibda. Forsi mela nibdew biex naraw silti żgħar mill-kanzunetti tagħkom, naraw għandna kartolina żgħira 10 sekondi kollox, ma nitkellmu mbagħad min kitiba wkoll u bħala kompożizzjoni. Ħanibdew ta' Derek Scembri, naraw il-kartolina ta' Derek.
kienet il-kartolina ta' Derek. Derek, il-kanzunetta tina daqsxejn informazzjoni xi semm ovvjament u il-kidba, il-kompożizzjoni ta' min hi? Hemm Emil Kalleja Bejlis u mużika ta' Seprin Kassar. Hemm kanzunetta hija kollha bil-Malti bażikament. Ukoll. Semmejni hekk biex għanlu korzeta l-nies ovvjament, għamin jarru minn numbers. Jisama t-nin. Fil-fatta kienaw Aiden u kol għandu kanzunetta bil-Malti u jisa etterġa titħol li tipprova għaw ħafna nis li jaqblu li nibatu kanzunetta Malti. U importanti. U għaw ħrajn li jgħidu sma, ħatma ħajfima, biss. Il-mużika hija internazzjonali, jux ekku. Ekku, soċċettivu. U importanti li nitilob kanzunetta u kol Maltija, għalix ħafna pajizi li jirrepprezentaw l-iglom nfusom bil-lingwa tagħhom, ġifieri huwa sabiħ li pajjiż. Eżatt. Middera kellna problema teknika fil-kartolina tiegħek, ħa nerġgħu naraw il-kartolina ta' Derek. Konna tfal, labna f'delli jitfidwal Fraħna blil Nistaw naddu mill-ewwel issa biex naraw il-kartolina ta' Enja Spiritual fire's blazing, yeah. My heart hanging on a thread. Immersing in a murky world. Enja, kompożizzjoni. Mela, hemm kompożizzjoni ta' Oħti Joe DeMagri, lirika ta' Oħti Joe DeMagri, u mużika ta' Seprin Kassar. Diska jisima xejn. Bażikament titkellem fuq kif fil-ħajja xi drabi aħna bħala individwali insibu ruħna ma nkunux dak li aħna, veru aħna ma norux il-kuluri veru tagħna. Propju ħabba fatturi bħal mistħija, l-mistħija żomna lura ħafna. Diska huwa messaġġ li aħna għandna nelbu dik il-mistħija u nuru vera minn aħna biex ovvjament fil-ħajja nilħqu l-potenzjal is-sħiħ. Xi ħaġa li għandha x'taqsammijek personali din ma' mistħija. Mhux eżatt, però ovvjament di tista' tiġi interpretata minn ħafna nies differenti, ġifieri, però ovvjament dik il-messaġġ personali jkun hemmhekk ukoll. Ħafna nies ibatu minn mistħija jibqgħu lura fil-ħajja. Eżatt. Jistħu jitkellmu. Mela ngħaddu għal Rachel naraw il-kartolina ta' Rachel l-ewwel. Xiet ma ta' tisimgħuha, tisimgħu l-kanzunetta tagħkom. Kif tkunu hekk tkun kollha toqgħodu hekk attenti? Vera, xorta nibgħu attenti, xorta jgħidlek tibgħu tisma'. Xorta tkun eċitata li ħa tisma' żong. Dwar il-kompożizzjoni Rachel. Ta' Emil Kalleja Bejlis u mużika ta' Ivla, Linda u Peter. Right. Tim na' kbiri. Il-kanzunetta jisimha White Doves. U bil-kanzunetta nixtiequ waslu messaġġ pożittiv u ta' tama għax at the end of the day kulħadd għandu bżonn isama f'ħajtu u when you believe you'll achieve u naħseb it's hope li wasal għal dak. Messaġġ tiegħek fi żminijiet tal-lum ukoll għandna bżonn tama għaddejja. Nkomplu sab naraw filmati ta' Franċeska. Thank you.
Francesca, kompożizzjoni, awturu, mużika, minn kienu tal-kanzunetta tiegħek? Kanzunetta tiegħi jisimha Rise, il-kompożitur Mark Scicluna u l-awtur Etienne Mikallef, illi ftit-ftit kienu just acquaintances u ftit-ftit qed insiru ħbieb kważi familja għax dejjem inkont hekk mhux xulxin. Rise titratta fuq li kulħadd ikollu l-struggles. Pero, per eżempju, parti minn il-klim huwa you might see me struggle, but you won't see me fall. Ġifieri, jiena kelli ħafna struggles f'ħajti. In the 18 years in Kanta, ġifieri it's been a long while. U kien hemm żdrabi fejn bdejt naqta' qalbi għax it was a struggle. Kemm il-lat mużikali, kemm il-lat fiżiku. Però importanti li whatever the struggle is, you don't fall. Għaliex import, għax inti dejjem you have to believe in yourself. Especially when people are believing in you, dik importanti li if you have someone who's believing in you, mela, I mean, you have to believe in yourself, first of all. Prosit, prosit. Messaġġi ta' tama u koll, qed inkunu pozittivi fil-messaġġi tagħna. Nkomplu għaddejn bil-kartolina ta' Richard issa, ovvjament. Naraw naqra. Caught up in this atmosphere, society will interfere, but they don't really care who you become. It's okay if you're a little strange, you need to learn to play the game. You can take it slow, no, you don't have to run. Your skin's hard as nails, you don't have to be afraid. Richard, ovviamente, hey, little semmin, naja abel Richard illi, il canzone iktar. Tiffoka fuq it-tfal tiegħu u ċek. Kompożizzjoni, Richard, ta' min? Tiegħi, kollox tiegħi jiena. I'm the whole team. Assumejt hawn kont naf imma rrid nistaqsi. Yeah, il-song hija fuq it-tfal għandi well Anna mhux għandi, as you know, il-mar Anna. The baby girl and a baby boy. Ella, who she's one, and Benjamin, who's three. And yeah, songia full arm. It's a message, especially il genitor lilom, something sort of what you're gonna find in the future, and don't let things get you down, and we'll always be there for you, and stuff like that, basically. Tajjeb, xi ħaġa messaġġ sabiħ ukoll, ovvjament, illi qed tgħaddu l-tfal li il-ġenitur qegħdin hemm inti dejjem issibhom. Yeah, it's xi ħaġa li personali ħafna, speċi, għalija. Tajb, għandkom kantanti li jispirawkom li kemm lokali kemm barranin forsi tgħid isma' nixtieq nimxi fuq il-passi ta' dik jew ta' dak jew għandkom kull kantant jew kantanta favorita kulħadd ikollu. At least wieħed jew tnejn. Derek. Jiena The Weeknd. The Weeknd. Ġab nafna The Weeknd. Minna minn li għandu kollox. Mużika tajba. Personata, kollox. Tajjeb, il-biraħ semmi xi ħadd minnkom ukoll semma l-The Weeknd. Enja. Jiena ddi hemm tkun mistoqsija diffiċli għaliex. Mhux ħadd irrispondi Enja. Toġobni wkoll, ma naħbis soħħa. Toġobni ħafna Enja, ġifier m'għandha stil għalija. Għandi kanta nimxi inħares lej ħafna kantanti, però naħseb waħda li tibqa' tispirani hija Lizzo. Il-fatt li avvolja hija ta' għandha varjetà kbira fis-songs tagħha u f'kull kanzunetta toħroġ messaġġ empowering u dik hija xi ħaġa li jien vera toġobni f'diska li tru l-kanzunetta tiegħek inti toħroġ messaġġ empowering u n-nies ġalhom iħossu l-enerġija tiegħek fid-diska. Ekku, dejjem ta' til xi ħadd qishek jgħid isma'. Dejjem xi ħadd li jispirak. Rachel. Jiena bħalma qalet Enja diffiċli tagħżel għax dejjem tisma' kanzunetti differenti, artisti kurrenti, imma naħseb jekk ikolli I pinpoint someone out ngħid Adele, speċjalment bħalissa li qed terġa' toħroġ is-songs, jiġifieri inkun very excited biex nisma' l-Adele. U meta kont żgħira kien hemm dawk is-songs klassiċi bħal Rolling in the Deep, Turning Tables, kont nisma' lilhom allura issa li qed terġa' toħroġ is-songs. Kultant kanzunetta titfak f'memorja. U tassoċja ħafna kultant isma' tgħid dejjem kont dakinhar u forsi jekk kunx imkien sabiħ illi t-tikfil sabiħ ċerta kanzunetta. Imma ovvjament Adele hija
assista semmi Adele, Adele taħa kella ħafna ups and downs, kella problemi personali. Anka l-istoria taħħa. Ġifiri, kif wieħed jista' jassumi tuħu pjaċi li tara terġa speċi telat fuq fil-witt. Inkomplu Franċeska, inti għandek xi ħadd li jispirak. Għaliex jiena Adele kull min jafni jiena sal-long place tagħha għandi CDs, ġifieri jiena ma' total fan ta' Adele. One thing li Adele dejjem x'ismu kienet illi I could always relate to her. Illi di persuna illi qatt ma ħallit l-figure jaffettwa, l-għam nies kif ħarsu lejja la jien bullying, jiena b'sens għaddejt minn ħafna problemi ta' bullying. Imma qatt ma ħallit il-ħadd jaffettwa u x'inti tlon say she's the star and that's it. U issa li ħareġ l-album il-ġdid għaddi kemm ġew minn Pariġi jiena u l-ewwel dħalt f'music sew ħaġa li rajt għandhom xi long play. U mbagħad qatt isma' aħjar ma xiex il-long play minn għax ħankisru sax inna sal-Malta. So issa għandi 700 sena sax ħin nix il-long play noqgħod nisimgħa one loop, jiġri sax ħin nitgħallem il-lyrics. U mbagħad apparti Adele però għaw two Maltese idols jiġifieri li jiena Namira, I always look up to them, li huma Pamela u Glenn. Pamela nafa personalment, u anka l-Glenn, pero Pamela u ċija bħali, so nafa aktar. Pero għahe, Pamela hija persuna versatila ħafna, Glenn l-istess, u nis prezenta ħafna fi xena. Literalment nħobbom, kemm bħala persuni, għax they're very nice people, iġifir bħalma ħafna nis jafu, u anka mużikalment, I always look up to them. Fil-fattu ma tnej ukoll jaħdmu ħafna flimkien inserta. Richard, inti għandek xi ħadd li jispirak? Jiena sef, you know what my answer is gonna be, mysterio, can't be nobody else billi mysterio. Kieku minnajru m'inhiex fix-xena tal-mużika, which is it's a hobby. Jiena full-time musician. I live off music, sewa. And dik hija possibbli biss minħabba missieri, and that is one of the best gifts illi missieri tani li fil-ħajja. He taught me everything I know, basically. We started off at a very young age, 4 or 5, niftakar minn flok edin barra nelabu, matfal, whatever. He made sure illi konet namlu practice tana bil-piano and all this stuff. And all right, maybe back then, Tate, I prefer to be playing bil-balloni or whatever. Now I thank him so much. I managed to support my family, and it's all through a hobby, really, you know? So, yeah, it has to be my dad. I love you, Dad. Richard, l-itfall tiegħek jekk tgħallimhom il-pjanu? Jekk juruni li they want, naħseb she's definitely gonna be something involved in music. Il-kbir mhux qed jurini li il-kbir autistic tiegħi. So there's only he loves numbers. He's super, super smart. Ta' 3 years old. Jaf il addition, subtraction, multiplication, jaf jaqra, diġa, he's super smart, he's way ahead pala academics fil-liktio. So naħseb dak iżjed fuq l-iskola ħa nafsu, you know. Imma żgħira jiewa, żgħira x'int tisma' song taqbad tisfen mal-ewwel u tibda tkanta, insomma tkanta, mumbling really ta' sanaw nofs, imma jgħid. Proset, grazzi tal-li kontu għana, nishtuqilkom jena nawguralkom. Bil-qalb kollha neħdu pjaċir aħna nġibu t-talent hawnhekk żgħol program, nishtuqilkom kull suċċess, kemm għal Eurovision u kif ukoll għal ħajja personali tagħkom u għal karriera futura tagħkom.